Fl-10 ta' Awwissu bħalma jagħmlu ta' kull sena il-Vittorjużani ċċelebraw il-festa ta' San Lawrenz Levita u Martri, festa li ssir propju fil-jum tal-martirju ta' dan il-qaddis. Fl-għodwa ta' tnejn in-nies tal-Birgu attendew għal qudiesa solenni li saret fil-Knisja ta' San Lawrenz u li tmexxiet mill-Isqof Emeritu Monsinjur Carmelo Zammit. Matul il-quddiesa semma kif dan il-qaddis għallem lill-insara kif għandhom iħobbu lil Ġesu lil proxmu tagħhom. Ġesu jgħallem lill-fidili tiegħu li m'hemmx imħabba akbar minn dik li wieħed jagħti ħajtu għal ħbieb tiegħu. U hekk għamel San Lawrenz kif għamlu wkoll dawk kollha li jgħixu l-ideal nisrani. Fl-omelija ntqal kif huma dawn l-eżempji sbieħ ta' missirijietna li jgħinuna nħarsu l-qudiem biex flimkien ngħixu l-ideal tal-fidi tagħna u nuru rispett lejn dawk li huma minsija jew emarġinati fis-soċjetà. Il-parroċċja tal-Birgu hija waħda mill-eqdem f'pajjiżna bil-Knisja ta' San Lawrenz iddisinjata minn Lorenzo Gaffa, xogħol li sar bejn l-1681 u l-1697. L-arkitettura tal-Knisja hija stil barokk, filwaqt li fuq ġewwa wieħed isib diversi statwi, pitturi u salib magħmul mill-irħam. Għal din il-quddies attendew il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, l-Speaker tal-Parlament Carmelo Abela, is-Sindku l-Kunsillieri u numru ta' deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra.